Aġenzija Żgħażagħ nediet żewġ skemi għal kittieba żgħażagħ sabiex jippubblikaw ix-xogħlijiet tagħhom bl-isem Malti. Dawn huma l-konkors tal-letteratura għaż-żgħażagħ b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb kif ukoll Asking Youth, programm ta' Erasmus Plus b'fondi mill-Unjoni Ewropea. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zopparditanti li saħaq fuq l-importanza ta' skemi simili u għasostna fuq l-importanza ta' kittieba ġodda speċjalment żgħażagħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri sostna l-importanza ta' kollaborazzjonijiet simili li jwasslu sabiex jiġu mnedija inizjattivi bħal dawn. Tkellimna miegħu dwar din il-kompetizzjoni ta' kitba li qed tagħti opportunità liż-żgħażagħ ta' bejn 13 u 18-il sena biex jieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni tal-kitba. Manuskritt rebbieħ mbagħad jingħata premju ta' 1,000 euro kif ukoll sussidju sabiex jiġi pubblikat minn data pubblikazzjoni lokali, kif ukoll l-opportunità illi jingħata forma ta' mentoring. Is-Senior Manager ta' Aġenzija Żgħażagħ Jason Zammit tkellem fuq il-proġett Asking